Skeda ta' ħlasijiet ippubblikata fil-Gazzetta Kulħadd li fiha xogħlijiet mogħtija bejn Jannar tal-2013 u April li għadda turi li hu Chris Said, Peter Paul Said, 139 biċċa xogħol f'mument fejn il-Kunsill Lokali tan-Nadur kien immexxi minn iż-żewġ aħwa oħra ta' Chris Said, Charles Said u Edward Said. Fl-aħħar ġimgħat, rapport tal-Bord tal-Governanza innota noqqasijiet kbar fil-mod kif kien jaħdem Charles Said. F'tarif esklusiv li pubblika l-ġurnal Kulħadd jirriżulta kif minn barra dan inġibdet l-attenzjoni li tista' ssir investigazzjoni ħafna aktar fil-fond dwar il-mod li bih l-eks-sindku tan-Nadur Charles Said kien iqassam xogħol lil ħutu. Charles Said huwa ħu Chris Said, fi żmien responsabbli mill-Kunsilli Lokali u sal-lum Shadow Minister Rib Simon Busuttil. Jirriżulta li jeżistu volumi ta' dokumentazzjoni dwar l-użu ħażin ta' fondi pubbliċi. U f'imkejjen diversi saret referenza għal tender li ngħata lil Peter Paul Said, wieħed minn ħut Chris Said. Dan it-tender huwa meqjus bħala eżempju mill-aqwa ta' tmexxija ħażina. Permezz ta' dan it-tender partikolari, Peter Paul Said tħallas total ta' 42,113 euro, li minnhom 22,194 euro biss kienu għal-kiri ta' apparat, ġifieri għall-iskop li għalih ħareġ it-tender. Minn barra li kienet itella ċertu sigħat ta' xogħol mhux spjegabbli, tħallas ukoll ta' affarijiet li ma jaqgħux taħt it-tender, bħal manutenzjoni 16,258 euro, ix-xogħol tal-ħaddiema 1,578 euro u trasport 2,082 euro. Dan huwa każ ċar ta' nfiq mis-sindku fuq ħoħ. Dan kollu jkompli jingħaqad mal-intil ta' Chris Said fl-allokazzjoni ta' fondi lil kunsilli lokali, meta kienu segretarju parlamentari responsabbli mill-kunsilli. Intil li ħareġ ċar f'investigazzjoni li ħejja l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u li ġabru f'kelma waħda: unwarranted.